L-intraprenditorja hija kruċjali għal kwalunkwe pajjiż hekk kif hija sors ta' ħolqien tal-impjieg. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet b'rabta mal-Premju tal-Aqwa Intraprenditur Malti għas-sena 2016. Fi Smart City il-Ministru Edward Scicluna semma kif stħarriġ li kien sar wera li l-maġġoranza tan-nies xtaqu jaħdmu għal rashom. Madankollu l-persentaġġ li fil-fatt jaħdmu hekk huwa ferm inqas. Tal-istess fehma kien David Dingley li huwa konsulent fil-kumpanija tiegħu sostna li mingħajr intraprendituri l-ekonomija mhux se tiżviluppa u ma jiżdidux l-impjiegi. Mhijiex ir-responsabilità ta' gvern li jikkrea xogħol, li jivventa prodotti, li jivventa servizzi ġodda. Hija r-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna. Issa hemm min fil-ħajja tiegħu jixtieq jagħmelhom dawn l-affarijiet, għandu immaġinazzjoni, għandu idejat u lest li jieħu riskju u jibda business. Ovvjament, kull business li jeżisti fid-dinja llum beda żgħir. Dingley li huwa wkoll assistent professur qal li ma tistax tgħallem biex persuna ssir intraprenditur, iżda tista' tgħallem kif jitmexxa negozju. Tista' tgħallmu kif jorganizza l-business tiegħu, kif jimmaneġjah biex ikun effiċjenti, biex jifhem il-finanzi. Tista' tgħallmu, huwa importanti li tgħallmu, għax ħaġa li hija importanti li nifhmu huma li ħafna businesses ġodda li jibdew ma jsalvawx. Imutu. Forsi wara sena, wara 3 snin, u ħafna drabi mhux għax l-idea ma tkunx tajba, għax ta' min kienet l-idea u beda business tiegħu ma jkunx jaf imexxi business. Mistoqsi dwar x'inhuma l-kwalitajiet ta' intraprenditur, Dingley semma kif dawn huma nies kreattivi b'immaġinazzjoni kbira u li jridu l-kontroll fuq ħajjithom. Nies pożittivi ħafna fid-dinja. Għax inkella taqta' qalbek. Mit ħaġa ħajkun hemm kontra, ġifieri l-fatt li wieħed irid jibda business ġdid m'għandekx klijenti, probabbli m'għandekx ħafna flus, id-dbati biex issib post minn fejn ħatibda, kollox kontrik. Tista' taqta' qalbek. Imma imprenditur ma jaqtax qalbu. Martin Vella minn MBR Publications qal li fis-serata ta' nhar id-29 ta' Lulju se jkun hemm 26 kategorija differenti. Sostna li din mhix kompetizzjoni, imma ċelebrazzjoni ta' idejat li kontribwew fit-tkabbir tal-ekonomija Maltija.